mużika rock f'kunċert spettakolari bis-sem ta' artisti tal-ogħla kalibru. Dan u dak mistenni minn Rockestra ta' din is-sena, Rockestra li fid-9 sena se tfisser għażla mill-isbaħ ta' 100% mużika rock b'siltiet minn gruppi leġendarji bħal Metallica, Guns N' Roses, Kiss, Led Zeppelin u Black Sabbath fost l-oħrajn. Mużika li l-għażla tagħha żgur se tolqot il-gosti ta' bosta kif assigurana iċ-chairman tal-Orkestra Filarmonika Sigmund Mifsud. Li serraħ rasek li meta ngħidu 100% rock ovvjament ma josux songs tal-Beatles, songs tal-Queen li huma songs popolari li żgur kulħadd ħajrelata magħhom. Dan u aktar bis-sem ta' artisti veterani u popolari bħal The Characters li se jerġgħu jingħaqdu propju għal dan il-kunċert u Mark Storace flimkien ma' Ċuħ Ġodda u l-Orkestra Filarmonika. Il-kunċert taħt id-direzzjoni artistika ta' Paolo Borg Bonaci, għal kontrarju ta' snin riċenti, se jsir lejn l-aħħar ta' Settembru, propju fit-30 tax-xahar id-dieħel. Kunċert li bħal dejjem mistenni jimla l-MFCC b'enerġija kbira. Waħda mir-raġunijiet naħseb li jagħmlu partikolari dan il-kunċert hija l-atmosfera li jkun hemm, l-atmosfera li tiġi trasmessa mill-mużiċisti, mill-kantanti li jieħdu sehem u mill-parteċipazzjoni tan-nies li naħseb li hija xi ħaġa li verament tagħmilha speċjali. Il-biljetti għal dan il-kunċert ivarjaw minn 15 euro bil-wieqfa, 20 euro bil-qiegħda u 50 euro VIP. Bil-flus kollha miġbura imorru għal Malta Community Chest Fund Foundation.